Waqt li kienet jixed quddiem il-Kumitat Parlamentari dwar il-kontijiet pubbliċi, l-ex-chairman tal-Enimolta, Charles Manjon, tkellem fost affarijiet oħra dwar il-pjan li wettqet l-Enimolta biex issir il-qalba miż-żejt il għal-gas u biex jingħalaq darba għal dejjem l-impjant tal-enerġija tal-Marsa. It-tneħħija tal-power station tal-Marsa. It-tneħħija tal-ħmieġ ikkawżat mill-heavy fuel oil. It-tnaqqis fil-rati li kienet challenge kbir għall-Enimolta u ovvjament li nkomplu niżviluppaw u nqabdu l-interconnector. L-ex-chairman tal-Enimolta qal li l-Enimolta kienet tieħu d-deċiżjonijiet tagħha dwar proġetti bħal dak tal-elettrogas permezz ta' kumitat imqabbad apposta. Charles Manjon spjega fl-2011 l-Enimolta kellha telf ta' 7 miljun euro u s-sena ta' wara fl-2012 kellha telf ta' 57 miljun euro. Innota kif fl-2013 it-telf tela għal 100 miljun euro u s-sena ta' wara fl-2014 dan niżel għal 53 miljun euro. B'kuntrast fl-2015 għall-ewwel darba l-Enimolta għamlet profitt operattiv ta' 45 miljun euro u fl-2016 għamlet profitt operattiv ta' 67 miljun euro. Charles Manjon qal li minħabba dan id-dejn flimkien mal-qagħda finanzjarja imwera kien impossibbli tidħol għal proġetti kapitali u biex isir xi tip ta' investiment rid ikun hemm garanzija mill-Gvern. Huwa qal li ma kienx jaf bil-problemi finanzjarji li kellha l-kumpanija Gasol meta irratifika d-deċiżjoni li l-kuntratt tal-impjant ta' enerġija jingħata lill-konsorzju tal-Electrogas. Il-Gasol oriġinarjament kienet parti mill-konsorzju iżda telqet minnu f'Lulju tal-2015 u trasferiet is-sem tagħha ta' 30% lill-imsieħba l-oħrajn fil-konsorzju. Xed ukoll li qabel ma nbijaw l-isma waħda mill-kumpaniji tal-konsorzju tat garanzija li tagħmel tajjeb għal kwalunkwe nuqqas finanzjarju. B'hekk il-qagħda finanzjarja tal-konsorzju dejjem kienet b'saħħitha anke meta saret ir-ratifika tal-għażla mill-bord.